Tendew miegħi ħafna laqat, kif ukoll il-kumitat tiegħi, il-President u l-ex-President tal-Aqda Mużikali San Pietru fil-Tajjen, għaliex din is-sena kellhom bidla fil-President u l-uffiċjali u l-kumitat tagħhom tal-mod kif tkellimna flimkien u wasalna malajr kemm seta' jkun. Ukoll irid nirringrazzja l-awtoritajiet tal-Knisja fosthom Reverendu Kappillan, kif ukoll l-awtoritajiet l-oħrajn kollha, anke tal-Vigarju Ġenerali illi għena wkoll biex ilħaqna ftehim malajr, u l-awtoritajiet tal-Pulizija fosthom l-Ispettur Melvin Camilleri u s-Sur Sandro Gatt li kien Soprintendent u issa ħa promozzjoni għal Assistent Kummissarju. Dan kollha nirringrazzjahom għax kienu konna flimkien biex naslu għal dan il-ftehim. Ukoll nixtieq nirringrazzja l-kummissjonijiet kollha illi ħadu sehem u taw sehem din is-sena. L-ewwel qed nibda bil-Kummissjoni Banda, nirringrazzjahom il-Banda, s-Sur Mażdirettur u ngħidulhom proset ta' dan il-kunċert illi qegħdin ngħaddu bħalissa, kif ukoll tal-programmi l-oħrajn kollha li jkollna matul is-sena. L-istazzjoni nisa, l-istazzjoni tisbieħ tal-Gazin li issa minn ftit ieħor ħanaraw proġett kbir illi għamlu u barra dal-proġett għenuna wkoll fil-proġett tal-estensjoni tal-Gazin għaliex kienu huma li ħallsu l-arkati tal-entratura tal-Gazin ta' Birżebbuġa biex niftehmu. Ukoll nixtieq insemmi l-laqda tan-nar 22 ta' frar li kif tafu jkunulhom sena sħiħ għaddejjin u jekk Alla jrid issa għadha jkollhom xokk kbir ta' nar tal-art u nar tal-ajru fost affarijiet oħrajn. Nirringrazzja wkoll il-Kummissjoni Armar Estern kif tafu din is-sena żanżlu l-armar ta' din il-faċċata li verament ċera u kompla jsebbaħ il-pjazza tagħna. U fl-aħħar u mhux l-inqas il-sezzjoni żgħażagħ. Sezzjoni żgħażagħ ħalli ma jafda l-aħħar xhur kien hemm tibdil fiha għaliex kien hemm żgħażagħ li kibru ftit li jistet jgħinu f'dik li hija loġistika tal-Gazin u qed jagħmlu xogħol verament tajjeb u daħlu żgħażagħ ġod b'iktar żgħar fis-sezzjoni żgħażagħ. Kif tista' taraw din 14 ngħidulhom iktar mill-kumitat tagħna qegħdin fil-verità. U dawn għalkemm m'għandux xi proġett partikolari però għenu ħafna fil-ġbir ta' fondi li kellna bżonn bħala kumitat. Ħalsu wkoll waħda minn dawn il-lapidi il-ġimgħa li għaddiet u l-iktar ħaġa li ħadd pjaċir biha hija meta din il-ġimgħa qaluli li s'issa persuna waħda minnhom fil-kumitat li hemm 3 persuni oħra li interessati jieħdu fil-kumitat fil-laqgħa ġenerali ta' Ottubru li ġej. Għaliex il-problema tiegħi u ta' minnu bħali hija min ħajkompli warajna. U meta nara nies ġodda lest jieħdu fil-kumitat kun ifisser li ħajjieħdu l-esperjenza u meta jkun il-mument jieħdu tmexxija fidjhom mingħajr skosti u s-soċjetà tkompli tavvanza il-qudiem. Ta' dan nixtieq nirringrazzjahom. Fl-aħħar u mhux l-inqas nixtieq nirringrazzja lil dak kollha li taw is-sem tagħhom f'dan il-proġett kemm biex trajna l-post kif ukoll biex għamilna x-xogħol kollu f'daqshekk żmien qasir. Kienu ħafna nies li ħadmu, kienu ħafna nies volontiera, lejn l-aħħar meta x-xogħol beda jidher illi hemm riskju li ma jitlestix, żdiedu l-volontiera u kellna nies li anke għamlu ġranet sħaħ hawnhekk biex dan ix-xogħol seta' jitlesta u kif tafu inaugurajnieh uffiċjalment nhar it-tlieta meta kellna postna l-Prim Ministru ta' Malta u hemmhekk ġie inawgurat b'mod uffiċjali. Però ħafna nies jgħidu li proset u l-sħab jgħidulhom proset ta' dan ix-xogħol illi għamilna. Ħafna drabi x-xogħol vera nkunu għamilni aħna, imma warajna nkunu ħallejna il-familja tagħna weħedha. U għal daqstant jekk hawn nies li ħaqhom proset huma l-mara tiegħi u n-nisa l-oħrajn kollha u t-tfal tagħna illi għamlu sena sħiħa sagrifiċċji kbar biex aħna stajna qattaw dak il-ħin kollu il-Gazin. Ta' dan nirringrazzjahom u kieku ma kinux is-sagrifiċċji tagħhom ma konniex niftħu din il-ġimgħa 100%. Nirringrazzja kollha il-volontiera kollha li b'xi mod jew oħrenu. Kien hawn nies li ġieli jkunu jkunhom salbin, nċempillhom u b'xi mod jew ieħor kienu jgħinu. U dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għenu anke b'mod finanzjarju. Għaliex proġett bħal dan jinvolvi ħafna flus u ħafna xogħol. Kien hawn il-kuntrattur Jason Kutajar ħadem sigħat sħaħ għatih jiġifieri kif ukoll il-perit Michael Kembri għana wkoll il-perit l-Onorevoli Tani Bezzina u Jason Vella li id-draftja il-pjanti kollha biex wasalna sa fejn qegħdin illum. Illum ħafna jgħidu li kemm hu kbir il-post kif kiber. Kiber għaliex il-pjanti saru blaqal u biex issib pjanta sew trid tkun għamilt ħafna u ħafna pjanti tibda sakemm fl-aħħar toħroġ dik it-tajba illi ovvjament imbagħad tapplika biha mal-awtoritajiet. U ta' dan li ningrazzjahom. Ovvjament qabel ma nispiċċaw nibdew preżentazzjonijiet nixtieq
nawgura lilkom u l-familji tagħkom il-kumplament tal-festa tajba. Jalla San Pietru li aħna tant inħobbu u li issa komplejna nsebħu il-vara tiegħu bir-restawr li għamilna nżommu f'qalbna s-sena kollha u l-eżempju tiegħu komplu jgħallimna biex kif hu kellu l-fidi f'Ġesu, hekk ukoll aħna jkollna l-fidi f'Ġesu u x-xewqa ta' San Pietru hija kif anke qedna l-tnejn li għadda mhux li nsabħulu l-istatwa dik aħna nieħdu pjaċir biha, imma li jara lilna maqudin bħala familja waħda raħal wieħed taħt il-patroċinju tiegħu. Grazzi lilkom ukoll tal-li attendejtu u viva San Pietru. Ħanibda nsejjaħ xi nies sabiex isiru wkoll xi preżentazzjonijiet ta' tifkira. Nibda mill-ewwel bis-Surmaz Direttur Maestro Michael Bugelli. L-assistent Surmaz Charles Wallis Suda. L-allim ta' teorija Maestro Robert Magro. Id-direttriċi tal-kor Xmun Pietru Maestro Felicien Paris. Il-kantanti li ħadu sehem fl-attivitajiet kollha organizzati mill-banda din il-ġimgħa: Clarissa Kawki, Shania Kawki, Riona De Giorgio u Mardi Farrugia. Issa sejna ta' wkoll ċertifikat lil bandist ġdid, Andrea Borg, li ħareġ idoq għall-ewwel darba bil-kurunetta. Lill-laqda tal-armar 13 ta' Diċembru tan-Nadurawdex, qed jgħidu li mhux ma jinsabux hawn, l-perit Michael Xkembri, l-Onorevoli Tony Bezzina u l-Sur Jason Vella li għamlu d-disinju u l-pjanti kollha tal-estensjoni tal-każin. Jgħiduli li tanna dur kienu hawnhekk. La data l-armar 13 ta' Diċembru. Il-Kappillan Don Anton Gallia Scanura.
Is-Surentni Camilleri. ħatirċievi. Sur President, jgħat li prezentalek rigal, ġim il-bod, ġim l-Australja, ġie bis-saħħa toħti Rusi, għax marret għand ħabiba tagħha. Din hija il-komplement ta' xi ħaġa li kont tagħmel tim fi żmieni li tintuża mill-bandisti. Irrid ngħid li jiddispjaċini li ħafna mill-bandisti parti mill-uniformi jien m'għadniex nara u inni ma nara żmien. Għal daqstant ġibtlek il-komplement u nirregalahomlok u nispera li s-soċjetà tożhom u tibża għalihom. Mhux fis-sitta l-Malta.